Is-cystic fibrosis hija ereditarja sa issa inkurabbli li twassal biex il-ġisem jiżviluppa bħal muku li jimblokka il-frixa u l-pulmuni. Dan jista' jwassal għal problemi fid-diġestjoni u fin-nifs, infezzjonijiet kbar u hija marda li f'ħafna mill-każijiet twassal għal mewt tal-persuna. Preżentament f'Malta hawn mal-hmistax tifel u tifla li għandhom is-cystic fibrosis. Dawn qed jingħataw trattament fl-Ingilterra fl-isptar ta' Brompton. Josette Falzon hija li t-tifla tagħha Francesca ta' 11-il sena għandha cystic fibrosis. Francesca għandha 11 years issa, ġifieri thank God għadha ma jkollux daqshekk difficulties, biex kuljum qiegħda fuq ħafna mediċina, malli tqum qiegħda tagħmel 10 minutes physio, mbagħad għandha 10 minutes nebulizer, tieħu ħafna vitamini, kull darba li tikol trid tieħu l-pinnoli. Ġifieri throughout the day aħna saret parti mir-rutina tagħna. Imma huma ħabba l-pulmun, iktar ma jikbru l-pulmun jimur iktar lura. Allura mbagħad ikollhom tuħta nifsi jispiċċaw f'postiġnu, mbagħad tispiċċa on a transplant list tkun trid timuvja l-Ingilterra li biex like a lung transplant if you're like. Normalment persuna li għandha cystic fibrosis tgħix bejn wieħed u ieħor sa 30 sena. L-ikbar biża' tiegħi il-kondizzjoni jgħixu sa 31 years. Dik diffiċli, nsib diffiċli ħafna, you know. Ma kontx qatt ma tilha ma skopriet. Sabet kelli intervista fuq magazine, sabet u nowadays b'internet ma tantx tista' taħbilhom it-tfal. But we're both very positive, ġifieri l-Ingilterra sabdew trials tal-kura. Ir-riċerka biex tinsab kura imxiet il quddiem u jidher li fil-futur qarib ir-riċerkaturi se jkunu jistgħu jaslu għal xi forma ta' soluzzjoni. Madankollu hemm bżonn aktar fondi. John Montanaro u Kevin Borch huma żewġ Maltin li 14 jum ieħor se jiġru il-Maratona ta' Londra bris ir-riċerka li tissir fl-Ingilterra għal kura tas-cystic fibrosis. Bżonn aħna qed niġru biex niġbru fondi għal Cystic Fibrosis Trust. Min jixtieq jista' segwina fuq charityRun.offertispeċjali.com, jituna support, jaraw l-updates tagħna u jisponsorjawna wkoll. Aħna challenge tagħna huwa jien għandi challenge nagħmilha 3 sigħat u nofs. Kevin għandu challenge jagħmilha taħt 3 sigħat, ġifieri mhux kemm nispiċċaw, ġifieri ħanippuxxjaw ukoll. Preparamenti issa jibdew bħala rigward training jibda jonqos u tista' tgħid il-preparamenti kollha li għamilna minn 4 xhur ilu issa tista' tgħid li huma ġewwa. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni f'ġieħ ir-riċerka fuq cystic fibrosis jistgħu jagħmlu dan billi jidħlu fuq dan is-sit elettroniku charityRun.offertispeċjali.com. L-età medja ta' każijiet ġodda li qed jinstabu ta' cystic fibrosis dvarja, madankollu minħabba li hawn iżjed għarfien fuqha qed tinqabad fl-ewwel snin ta' ħajja.